Il-Gvern ippreżenta 3 espressjonijiet interess li se jkunu qed jibdlu kompletament l-suq magħluq tal-Belt, strada stretta kif ukoll master plan għall-Belt Valletta. Għal dan is-Segretarju Parlamentari Michael Farrugia l-ħamis filgħodu waqt konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja. Spjega kif din l-inizjattiva turi li kemm il-Gvern u anke l-privat ser ikunu qed jaħdmu flimkien permezz ta' public-private partnership. Dawn l-espressjonijiet interess ħarġu wara li nħass il-bżonn li jiġi massimizzat il-potenzjal qawwi tal-Belt Valletta anke fuq livell kummerċjali. Dwar il-Valletta Master Plan, is-Segretarju Parlamentari Michael Farrugia qal il-Gvern jaf fejn irid imur, iżda jixtieq li jkun hemm aktar ideat biex jiġġeneraw pjan holistiku. Il-Master Plan għall-Belt se jagħti ideat konkreti biex ikompli jixprun aktar nies jinvestu fl-akwati tal-Belt u anke ta' natura infrastrutturali sabiex jiġu implementati l-proġetti relatati mal-2018. Għalkemm strada stretta diġà bdiet tieħu l-ħajja, hemm il-ħsieb li tingħata spinta l quddiem filwaqt li s-suq tal-Belt mistenni jingħata iktar preġju. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Kultura u l-Gvern Lokali Jose Herrera saħaq li l-prijorità ta' dan il-Gvern u li jara l-Belt Kapitali tiġi riġenerata mill-ġdid. Minħa tiegħu iċ-Chairman ta' V18 Jason Micallef qal li dawn is-sejħiet interess se juru mhux biss kemm se jinkiseb suċċess bil-V18, iżda wkoll kemm se jinħolqu aktar proġetti li minnhom se jgawdu il-ġenerazzjonijiet ta' warajna. Indirizza l-istess konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju Permanenti Ewlieni fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Mario Kutajjar fejn qal li n-nies iridu jaraw il-Belt Valletta aktar ħajja filwaqt li jemmnu li l-Belt tista' tkun isbaħ milli u taqdi funzjoni bħala Belt Kapitali kif għandu jkun. Fid-dawl ta' dan kollu toħroġ fil-beraħ ir-rieda tal-Gvern li jerġa' jagħti l-ħajja l-Belt Kapitali l-aktar foqsma fejn kienu minsija l snin twal. Permezz ta' dawn l-inizjattivi se tgawdi l-ekonomija kollha tal-pajjiż.